Christina Aguilera se tagħti kunċert b'xejn f'pajjiżna għal Europride. Il-kunċert se jsir fis-16 ta' Settembru li ġej fuq il-fosos tal-Furjana. Ħabret dan il-President tal-Allied Rainbow Communities Marija Zoppardi li għamlet referenza wkoll għal kalendarju mżewwaq ta' attivitajiet li se jsiru madwar Malta u Għawdex f'din l-okkażjoni. Il-Europride bit-tema Equality from the Heart se ssir f'pajjiżna bejn is-7 u 17 ta' Settembru li ġej. Bilha li mhux biss tira eluf biex jiċċelebraw il-komunità LGBTIQ+, iżda wkoll biex tippromuovi messaġġ b'saħħtu u sservi ta' ispirazzjoni għal individwi minn madwar id-dinja kollha. Dwar dan tkellmet aktar fid-dettall is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg. Hija spjegat ukoll li dan l-avveniment qed jiċċelebra r-riformi u l-liġijiet li daħlu fis-seħħ tul l-aħħar deċenju li żawru lil pajjiżna f'Mekka tal-inklużjoni. Fil-fatt ta' 8 sena konsekuttiva, pajjiżna klassifika fl-ewwel post fl-ILGA Europe Rainbow Index li qis il-liġijiet u l-politika dwar l-ugwaljanza għal persuni LGBTIQ+ f'pajjiżi Ewropej. Il-kunċert u l-artista li ħabbarna llum ta' fama internazzjonali li dejjem użat il-pjattaforma tagħha sabiex twassal dan il-messaġġ. Ser iwassal ukoll messaġġ aktar b'saħħtu illi l-aktar pajjiż ugwali fl-Ewropa, Malta, ser tagħti dan il-messaġġ lil pajjiżi kollha oħra li huma ferm akbar fid-daqs però għadhom naqqas waslu fit-tragward li wasalna aħna. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll membri minn bosta qdiet li jippromuovu l-ugwaljanza, fosthom Allied Rainbow Communities li huma l-organizzaturi tal-Europride. Il-President tal-Aqd esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal dan l-avveniment tant mistenni wara tant ħidma li saret. Qegħdin naħdmu biex ikun pjattaforma fejn il-komunità kollha ikollha post fejn tħossha safe, post fejn tista' tkun iemini. U ovvjament bittama li minn dan l-avveniment noħorġu punti li nkomplu naħdmu fuqhom sabiex ovvjament inkomplu ntejbu il-komunità tagħna u Malta u l-liġijiet u l-kultura nkomplu nimpruvjaw. Hija spjegat ukoll ir-rotta li se jadotta l-Pride March għal din is-sena minn Santirmu għal fosos tal-Furjana għal kunċert. Id-direttur artistiku tal-Europride Tony Attard stqar li madwar 300 artist se jkunu qed jieħdu sehem f'dan l-avveniment, il-kol b'tipi ta' arti differenti. Intant ix-xahar id-dieħel se jitħabbru aktar artisti u attivitajiet.